Don Karm, il-poeta nazzjonali. Titlu li natalu fl-1935 u li baqa miegħu sal-lum. Titlu li jixraqlu tassew għaliex ħadem qatih biex il-lingwa u l-letteratura Maltija jingħataw ir-rispett u l-prominenza li ħaqhom f'pajjiżna. Don Karm twieled fit-18 ottubru 1871 f'Żebbuġ. Trabba fir-raħal u fl-eliq tal-madwar. Għalhekk fil-kitbiet tiegħu insibu bosta referenzi għall-bdiewa, għall-ħajja raħlija sempliċi u għall-inħawi naturali madwar Malta. Minn barra Assis, Don Karm kien għallim fosthom tat-Taljan, tal-Ingliż u tal-Latin. Imdawwar b'dawn il-lingwi u l-letteratura, Don Karm tħajjar jikteb huwa wkoll. U fl-1896 ħareġ l-ewwel ktieb tiegħu li kien bit-Taljan. Fl-1912 żewġ teħbib tiegħu ħajruh jikteb xi ħaġa bil-Malti u kiteb l-ewwel poeżija tiegħu. Aktar il-qudiem ħareġ ukoll kotba bil-poeżiji bil-Malti. Fl-1920, Don Karm flimkien ma' kittieba oħra waqfu l-aqda tal-kittieba tal-Malti. Lan tagħhom kien li jibnu grammatika u ortografija standard tal-Malti li sa dak iż-żmien ma kinux jeżistu. Il-kittieba xtaqgħu jagħmlu dan biex ixerdu iżjed il-letteratura Maltija fost il-poplu. Fl-1927, Don Karm inażel bħala l-President tal-aqda tal-kittieba tal-Malti, illum magħrufa bħala l-Akkademja tal-Malti. Dan President sal-1940 u spiss kien jikteb artikli favur l-użu tajjeb tal-Malti u l-apprezzament u r-rispett li għandu jkollhom iċ-ċittadini Maltin lejn il-sien art twelidhom. Il-kontribut letterarju ta' Don Karm ma nsibuħx biss f'poeżiji bil-Malti, iżda wkoll fit-traduzzjonijiet ta' kitbiet letterari mit-Taljan għall-Malti. Fosthom ir-rumanz Żewġ Anġli, Ines u Emilia. Don Karm għaleb għall-Malti wkoll poeżiji bl-Ingliż. Xi wħud mix-xogħlijiet letterarji ta' Don Karm sabu ruhom il-barra minn xtutna bis-saħħa tat-traduzzjoni għall-Ingliż. Il-ktieb Don Karm Poet of Malta ġie publikat fl-1961, l-istess sena li fiha miet Don Karm. L-istudju fuq Don Karm ma jieqaf qatt. L-att ta' poeżiji patriottiċi, reliġjużi u eżistenzjali kienu u għadhom xhieda ta' kemm il-lingwa Maltija tista' tintuża għal xogħlijiet letterarji tal-ogħla livell. Studjużi bħal Monsinjur Lawrenz Kakija u l-professur Oliver Friġġieri kienu strumentali biex nifmu u napprezzaw lil dan il-poeta. Sal-lum għadna niskopru u nitalmu dwar Don Karm u kitbietu, mhux biss bħala poeta, imma wkoll bħala prozatur. Don Karm, il-kittieb tal-innu Malti, il-poeta, il-prozatur, it-traduttur. Don Karm, il-poeta b'viżjoni. U jurina kif għandna nħadmu u napprezzaw il-lingwi li pajjiżna jmismagħhom, għax bekk niżviluppaw u nibqgħu aġġornati. Iżda fl-istess ħin ma niġħdu qatt dak li għamilna aħna u jorbotna mal-eruq tagħna, il-Malti.